Il-Gvern għadu kif wettaq weda elettorali oħra meta tlieta filgħodu qassam 25,000 euro lil 11 santwarju tal-annimali. Dawn il-fondi koprew l-ispejjeż relatati ma' servizzi ta' veterinarji li kellhom bżonn l-annimali li jgħixu f'dawn is-santwarji. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-annimali Clint Camilleri spjega kif din il-miżura hija ntiża biex tkompli tejjeb l-operat tas-santwarji. Qal li din is-sena l-għajnuna mistennija tlaħħaq 80,000 euro. Biex bekk, dawn is-santwarji jagħmlu tajjeb għal interventi komplessi kif ukoll għal trattament fl-isptar tal-annimali f'Taqali. F'Malta għandna diversi santwarji tal-annimali permezz anke ta' twettiq ta' din il-weda elettorali qegħdin nikkavarjaw il-costs tagħhom kollha fejn jitlu vet services, però nifhmu wkoll li jkun hemm ċertu każi li jqum ferm aktar flus għal daqstant fejn il-veterinarji tagħna jaraw li ħajkun hemm nefqa sostanzjali, operazzjoni sostanzjali biex ngħidu hekk, dawn ser imorru għand l-APH Hospital u l-Gvern ser ikun qiegħed iħallas ukoll għal dan l-operazzjonijiet. Jane De Bono, rappreżentanta mis-Santwarju tal-Annimali Tomasina, spjegat kif huma jonfqu aktar minn 130 euro kuljum u għalhekk hija tajnuna kbira li l-Gvern qed ikopri l-ispejjeż relatati mal-veterinarji. 300 qattusa. U dawka meta jitlu ġodda inti titċippa, titissewwi u tittihom il-vaccination. Jiġifieri dak jidħlu taħt il-mediċini u ġifieri dawka barra mill-150 kuljum. Ġifieri veru għandna bżonn il-flus. Bħal dar veru aħna napprezzaw ħafna għax jgħinek ma taqtax qalbek fim biex inti tkompli tħares il-qoddim. Aħna mhux għalina imma l-annimali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.